Konferenza bit-tema Parental Wellbeing for Mothers and Fathers bħala parti mill-istrateġija Positive Parenting Strategy, Positive Parenting Malta. Ittrattat il-fatt kif waħda minn kull 5 ommijiet jiffaċċjaw sfidi ta' saħħa mentali qabel u wara t-twelid ta' wliedhom, filwaqt li madwar 10% tal-missirijiet jesperjenzaw ansjetà jew depressjoni. B'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal u l-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġie spjegat kif minn żewġ studji li saru fl-aħħar 5 snin ma' ommijiet qabel it-twelid u wara t-twelid ħareġ li għajnuna ta' psikoterapija għamlet differenza sinifikanti fil-kura tas-saħħa mentali tagħhom. Fi studju li saru wkoll ma' missirijiet li kellhom bżonn għajnuna ħareġ li terapija tal-familja ipprovdiet ukoll riżultati tajbin. Il-Ministru Joe Etienne Bella saħaq li ċavetta għal kwalità ta' ħajja aħjar idejjem il-prevenzjoni. L-istudji qed jikkonfermaw li meta jkun hemm interventi ta' psikoterapija mogħtija minn family therapists jew midwives speċjalizzati, ikun hemm inqas rikors għal trattament aktar serju. Ġifieri hawnhekk il-prevenzjoni qed naraw li l-prevenzjoni iżbuħija tal-prevenzjoni biex nevitaw problemi ta' saħħa mentali serji. Ruċi Berras, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, qalet li f'dan l-istudju ħareġ li għal kull euro investit f'terapija minn kmieni, dan il-pajjiż ikun qed jiffranka bejn 50 u 55 euro f'servizzi meħtieġa iżjed il-qudiem. Mħabba tkun dejjem hemm u r-relazzjoni tal-ġenituri. Ir-relazzjoni tal-ġenituri qed insibu anke b'riċerka li tant hi importanti għax dik se jkollha effett anke fuq it-trobbija tat-tfal u għalhekk aħna nemmnu ħafna li nagħtu din l-għajnuna minn kmieni kemm jista' jkun anke meta l-ġenituri jkunu qegħdin jistennew it-tarbija u anke wara.